Il-Kummissjoni Ewropea bi kliem jibes ħafna dwar il-pjan ta' ristrutturar imressaq mill-Gvern Malti biex tkun salvata il-linja tal-ajru nazzjonali l-Air Malta. F'rapporti pubblikati tlieta wara nofsinhar il-Kummissjoni elenkat lista sħiħa ta' dubji li għandha fuq il-pjan li ppreżentala il-Gvern Malti. Il-Kummissjoni Ewropea hija dubjuża mid-tbassir li qed jagħmel il-Gvern dwar il-profitabilità li l-Air Malta suppost għandha tagħmel sal-2016 u tistaqsi kemm dan it-tbassir ottimist jista' jintlaħaq. Waqt li tfakkar fir-reviżjoni l-isfer li l-Unjoni Ewropea għamlet dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna għal din is-sena, il-Kummissjoni Ewropea tfakkar li n-nuqqas ta' tkabbir ekonomiku f'pajjiżi oħra Ewropej, speċjalment fl-Ingilterra u fl-Italja, se jaffettwaw ħażin lit-turiżmu Malti. Waqt li stiednet lill-Gvern Malti biex jagħtiha informazzjoni aġġornata dwar l-implementazzjoni tal-istrateġija tal-Air Malta biex iddawwar it-telf fiqlieħ, il-Kummissjoni Ewropea ikkritikat ukoll l-istess Gvern illi għadu ma analizzax l-impatt fuq il-profitti u t-telf f'xenarji differenti. Il-Kummissjoni talbet lill-Gvern biex jaddila iktar informazzjoni illi tista' tgħinha biex tiddetermina jekk il-miżuri ta' kumpensi li qed ikunu proposti jmorrux lil minn dak meħtieġ biex tinkiseb il-vijabilità fuq bażi tat-tul. Il-Gvern issa għandu xahar biex jagħti tweġiba tiegħu. Dan fl-istess ħin il-Kummissjoni Ewropea wistiet lill-istess Gvern li jekk jinstab li jinkissru l-liġijiet Ewropej dwar l-għajnuna mingħand l-Istat, din tista' tkun irkuprata mingħand l-Air Malta. Mir-rapporti pubblikati llum jirriżulta li l-Air Malta qed tippjana illi sas-sena 2016 iddaħħal 11 miljun euro minn ħlasijiet ġodda illi ser tibda titlob fuq bookings li jsiru permezz tal-internet, fuq min itella miegħu iktar minn bagalja waħda u fuq min jirriserva sit fost oħrajn. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu rapport tal-Kummissjoni Ewropea, il-Ministru Tonio Fenech qal illi kien sodisfatt li l-Kummissjoni Ewropea bdiet formalment l-investigazzjoni tagħha. Qal jinsab ottimist li l-management ġdid, il-pjan ta' ristrutturar u n-negozjati li saru mal-unions se jwasslu biex il-Kummissjoni tagħti l-approvazzjoni tagħha.